Riċerka ppubblikata fil-bidu tax-xahar turi li droga kokaina qiegħda tieħu s-sopravvent fuq l-eroina li sa ftit ta' snin ilu kienet l-aktar droga abbużata f'Malta. Ir-riċerka turi li l-aktar drogi użati f'Malta huma l-kokaina, il-kannabis u l-eroina. Ir-rapport li jagħti ħarsa sfiqa lejn is-suq ta' droga f'Malta ġie ppreżentat f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Parlament bilan li tiġi analizzata s-sitwazzjoni f'Malta u x-xebħ li jista' jkun hemm barra minn xtutna. Ir-rapport juri wkoll li l-maġġoranza ta' dawk li jfittxu l-għajnuna huma mirkuba mill-vizzju ta' eroina, filwaqt li dawk li jfittxu s-servizz għall-ewwel darba fil-maġġoranza tagħhom jibatu bil-vizzju tal-kokaina. Ir-rapport juri li kien hemm żieda ta' 28% f'dawk li nqabdu jibtraffikaw il-kannabis u jsemmi li matul l-2016 tqasmu l fuq minn 333,000 siringa. Joħroġ ukoll li l-abbuż ta' droga jsir kemm minn persuni b'impjieg u oħrajn qiegħda. Carlo Olivar De Manuele li preżenta l-istudju qal li matul l-2016 kien hemm 5 persuni li mietu fl-età medja ta' 39 sena minħabba teħid eċċessiv ta' droga. Qegħdin naraw ix-xeħta fejn il-kokaina qiegħda tieħu sopravvent fuq l-eroina. Fil-fatt l-ammonti huma xi ftit jew iktar għandek il-kokaina, il-kannabis u mbagħad għandek l-eroina. Biss in-nies li jużaw is-servizzi li jtolbu għall-għajnuna ta' servizzi, id-droga primarja dejjem tibqa' l-eroina. U r-raġuni bażikament tkun li min ikun addict fuq l-eroina ikollu bżonn perjodu twil ta' assistenza iktar minn drogi oħrajn. Dan wassal sabiex titnieda l-ewwel konferenza kontra l-abbuż ta' droga organizzata mill-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali flimkien mal-Oppożizzjoni u laqdiet bħal Caritas, Oasi u Setqa li jaħdmu fis-settur tar-riabilitazzjoni. Il-Ministru Michael Falzon qal li l-konferenza turi l-impenn tal-Gvern biex flimkien ma' dawk kollha involuti tiġi indirizzata l-problema ta' droga. Qal li din hija realtà li tmiss lill-familja u l-istatistika setejn biex nifhmu aħjar il-bidliet fl-użu ta' droga, kif ukoll l-introduzzjoni ta' drogi ġodda bħal dawk sintetiċi li s'issa għadhom mhux ikklassifikati bħala drogi illegali. Dr. Falzon qal li din hija inizjattiva li ħatibda d-diskussjoni fuq livell nazzjonali. Problema tal-abbuż ta' droga qiegħda f'pajjiżna u ngħidu m'għandniex l-importanti illi kif jgħid parti mit-tema tagħha illi flimkien ban wieħed niġġieldu dik il-problema. L-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia qal li d-droga tħalli effetti negattivi fuq il-persuna nnifisha kif ukoll fuq is-soċjetà. Qal li l-vizzju huwa wkoll ir-riżultat ta' pressjoni soċjali li qed wassal sabiex żgħażagħ u adulti jirrikorru għad-droga. Preżenti wkoll kien hemm id-deputat nazzjonalista Claudio Grech li faħħar din l-inizjattiva u qal li għandha l-appoġġ tal-Oppożizzjoni.